lil kulħadd. Il-manifest tal-Partit Nazzjonalista jagħtik l-impressjoni li se jagħti kollox lil kulħadd. Imma jekk irnexxielek taqrah aktar minn darba u ngħidlek għaliex inbidel s'issa kważi kull 3 ijiem, tibda toħroġ narattiva inkwetanti. Il-biċċa l-kbira tal-proposti tal-manifest tal-Partit Nazzjonalista huma bit-terms and conditions. Fil-fatt, jekk wieħed isegwi s-suġġeriment ta' Dr. Bernard Greco tagħmel search fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista, hemm ċertu kliem illi jispikka. Il-kelma iżda tidher 87 darba. Il-kelma kriterji tidher 49 darba. Fil-waqt li konformi tidher 41 darba. Il-kliem suġġett jekk, fil-każ u sakemm jintużaw 60 darba. Hemm mill-inqas 32 proposta, jiġifieri waħda minn kull 15 il-proposta fil-manifest li jiddikjaraw li biex xi ħadd jibbenefika minn xi miżura irid ikun konformi mal-ESG. Il-problema hi li mkien ma qiegħed jiġi spjegat x'se jkun eżatt dan il-proċess ta' ESG. Madwar l-Unjoni Ewropea, il-proċess ta' reporting mhux finanzjarju huwa governat minn Non-Financial Reporting Directive. Dan sa issa tkopri biss kumpaniji kbar. Jiġifieri madwar l-Unjoni Ewropea sa issa dan l-obbligu japplika għal kważi 11,000 kumpanija biss li huma mitluba dawn il-kriterji. Hemm ħsibijiet biex dan ir-rapportaġġ jibda jiġi mitlub minn kumpaniji oħra imma żgur mhux minn negozji kif hawn Malta li huma mikro jew żgħar. Il-Partit Nazzjonalista fil-manifest tiegħu xejn ma ta' dettalji fuq eżatt x'tip ta' non-financial reporting qiegħed jipproponi. Wieħed jispera li n-negozji ta' pajjiżna li diġà jaffaċċjaw sfidi biex ilaħqu ma' standards ta' rapportaġġ mitluba minħabba direttivi li jkopruna mhux se jispiċċaw matna b'regoli li lanqas ir-regolaturi Ewropej ma jixtiequ jimponi fuq negozju mikro u żgħar. Il-Partit Laburista assolutament huwa favur li n-negozji tagħna b'mod volontarju jaddottaw frameworks ESG. Anzi, ġa żviluppajna ESG platform u sejrin inkomplu naħdmu biex ikollna framework adattat għaċ-ċirkostanzi tan-negozji tagħna. Li jużguru li f'kull innovazzjoni li se nagħmlu aħna se nibqgħu ta' spalla għan-negozji. Tajna eżempju il-ġimgħa stess meta ħabbarna numru ta' inizjattivi favur l-intrapriża fil-manifest tagħna. Diġà għandna skemi biex ngħinu l-kumpaniji, imma issa sejrin noffru energy audit b'xejn lil kull kumpanija mikro jew żgħira f'pajjiżna. Jiġifieri għal dawn il-kumpaniji dawn l-audits ifissru spiża ta' mill-inqas 2,000 euro u għal ċertu tip ta' kumpaniji din l-ispiża tkun 3 jew 4 darbit iktar. U wara li nagħtuhom dan is-sostenn se nkomplu ngħinuhom biex jimplementaw il-bidliet li hemm bżonn. U lil dawn in-negozji aħna ma ngħidulhomx għamlu l-energy audit u implementawh inkella tibqgħu bl-istess taxxa sa issa. Le, aħna se nagħtuhom it-tnaqqis fit-taxxa u se ngħinuhom jagħmlu l-bidla ambjentali wkoll. Għaliex aħna mhux il-gvern tal-kastik, aħna l-gvern tal-inċentiv. U qabel l-2013 konna drajnihom l-iskemi tal-gvern għan-negozji. Skemi li jidhru sbieħ ħafna fuq il-karta imma li meta tidħol fihom tinduna li ma jibillekx taqblika għalihom għaliex tiġik it-salsa ogħla mill-ħuta. Aħna ma rridux li nżidu l-piżijiet fuq in-negozji fi żmien ta' rkupru wara pandemija. Aħna rridu nġibu lil kulħadd back to business u dan se nagħmluh billi nkomplu nsostnu skemi li diġà jeżistu bħal Smart and Sustainable, skemi bħal Change to Grow, għaliex aħna ninċentivawk biex tasal u mhux nikkastigawk jekk ma tasalx. Konna u se nibqgħu partit pro-market li mhux nagħtlu lin-negozji żgħar u self-employed burokrazija, rapporti u awditjar li ma jispiċċa qatt. Jew li nneħħu level playing field lin-negozji fejn jekk inti kbir u tiflaħ tħallas il-konsulenti tispiċċa brata ta' taxxa baxxa. U jekk tkun żgħir u mingħajr fondi u mhux kapaċi tħallas l-elufi kbar tispiċċa ntaxxat brata ogħla mill-kumpanija kbira li trid tikkompeti magħha. Gvern Laburista se jkun ta' spalla għal kull negozju, speċjalment dak żgħir. Nadi issa għall kollega tiegħi. Grazzi Rebecca. Fil-fatt aħna kif aċċennat ukoll Rebecca irridu li l-kumpaniji f'pajjiżna jilħqu il-kriterji tal-ESG.
tant li diġà qegħdin ngħinuhom biex jagħmlu dan. Però id-differenza bejna u bejn il-Partit Nazzjonalista ili aħna qegħdin ninċentivawhom lil kumpaniji biex jaslu jilħqu l-kriterji tal-ESG, speċjalment il-kumpaniji żgħar u medji. Filwaqt li mbagħad għandek il-Partit Nazzjonalista li qed jgħidilhom jekk tiflaħ tilħaq il-kriterji tal-ESG, nagħtik inċentiv la darba tkun wasalt. Aħna il-qalba lejn il-kriterji tal-ESG se naraw li tkun qalba gradwali, mingħajr ma nitfaw piżijiet fuq in-negozji. Fil-fatt, Rebecca għamlet referenza dwar il-direttiva dwar ir-rapportar mhux finanzjarju, l-NFRD. Din hija direttiva li taffettwa ftit eluf ta' ditti madwar l-Ewropa. Taffettwa primarjament lil dawk il-kumpaniji kbar li jimpjegaw aktar minn 500 ħaddiem. F'Novembru tas-sena 2020 fil-fatt tħejja anki studju indipendenti biex il-Kummissjoni Ewropea tifhem f'aktar dettall x'ikun l-impatt jekk testendi din id-direttiva dwar ir-rapportar mhux finanzjarju. U l-konklużjonijiet ewlenin ta' dan l-istudju qegħdin propju hawnhekk. Fil-fatt, l-istudju innifsu jgħid the recurring administrative costs for providing non-financial statements under the NFRD are on average 82,000 euros per year, of which about 40% can be fully attributed to the legal requirements. Jgħid ukoll these costs depend among others on company size and sector as well as assurance level, comprehensiveness and also type of reporting. In addition, about 2/3 of the surveyed companies incur assurance costs which amount to 76,000 euros per year on average. Li jfisser li dan il-proċess skont dan ir-rapport imħejjem il-Kummissjoni Ewropea jista' jiswa 158,000 euro. U dan ikun qed jiġri sena wara sena. Issa, ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea huwa ċar ukoll li dawn l-ispejjeż jaqgħu b'mod aktar qawwi fuq ditti iżgħar. Fil-fatt jgħid for smaller companies, incremental costs are on average just above 50% of the administrative costs in the first year of compliance and fall slightly afterwards. X'ifisser? Ifisser li Partit Nazzjonalista fil-Gvern, il-kumpaniji jew jaraw kif ser jagħmlu biex jilħqu l-kriterji tal-ESG bil-piżijiet finanzjarji u amministrattivi li jġibu magħhom, jew inkella kompetituri tagħhom ser ikunu qegħdin jiksbu vantaġġ kompetittiv għaliex jiġu jħallsu anqas taxxa u allura jirċievu assistenza aktar ġeneruża minn diversi skemi. Ġifieri jew ikollok ċertifikazzjoni ESG mingħajr għajnuna mill-Gvern jew inkella ma jkollokx level playing field. U għax kxifnieh il-kap tal-Oppożizzjoni ppanikja u flaxija mar jiġri jivvinta gidba dwar il-weight supplement. Issa ħankun ċara, il-weight supplement tajnieh għadna qed intuħ lil ħaddiema għaliex aħna ninċentivaw lin-negozji f'pajjiżna u rridu nkomplu nipproteġu l-impjiegi u kontrarjament għal Bernard Grek fl-ebda ħin maħna ser nitolbu il-weight supplement lura. Anzi, aħna rridu ninċentivaw lin-negozji f'pajjiżna, rridu nkomplu nipproteġu l-impjiegi f'pajjiżna u rridu ngħinu lill-kumpaniji fit-tranzizzjoni lejn kumpaniji ferm aktar sostenibbli. Meta ngħid sostenibbli qed nitkellem mill-aspett ambjentali, l-aspett soċjali u l-aspett ta' governanza. Fil-fatt, Rebecca aċċennata għal dan, diġà nedejna pjattaforma l-ESG, qegħdin ngħinu fil-prattika negozji Maltin, propju bħalissa, qegħdin nurruhom kif iġibu din id-data b'mod volontarju mingħajr ebda spiża fuqhom sabiex naċċertaw ruħna li dawn il-kumpaniji jersqu lejn business models sostenibbli. U qegħdin ngħinu lill-kumpaniji biex niffinanzjawlhom it-tranzizzjoni lejn is-sostenibilità. Jiġifieri aħna ngħinuk tilħaq l-standards u ħadd ieħor jgħidlek ngħinek jekk tilħaq l-standards u dik il-jekk hija mimlija terms and conditions. Aktar minn hekk, il-proposta laburista permezz tagħha kull negozju se jkun qed jikseb tnaqqis fit-taxxa. Il-Partit Laburista qiegħed jipproponi wkoll assistenza diretta biex jgħin lill-kumpaniji jagħmlu din it-tranzizzjoni li tant nemmnu fiha. Ġatajna eżempju bl-energy audits imma ħafna skemi oħra. Fost l-oħrajn.
il-qalba lejn il-vetturi elettriċi. Nemnu fiha u l-kredenzjali tagħna jitkellmu waħedhom. ċertifikat ta' dan huwa kliem il-President tal-Kummissjoni Ewropea meta f'Malta qalet li l-pjan tal-kupru tagħna huwa l-aktar wieħed b'saħħtu ambjentalment fl-Unjoni Ewropea. Issa permezz ta' dawn l-iskemi qegħdin nagħtu inċentivi fiskali b'saħħithom diġà lil min jixtri plug-in hybrid vehicles u battery electric vehicles. Mill-leġislatura li jmiss ser nkunu qegħdin indaħlu pjanċi ġodda biex jintarfu l-vetturi elettriċi u nintroduċu benefiċċji ġodda bħala aċċess għal ċertu żoni, parkeġġi riservati u l-użu ta' bus lanes għal dawn il-vetturi. Imbagħad għal kumpaniji privati li se jkunu qegħdin jaqilbu l-flotta tagħhom għal flotta elettrika ser nagħtu inċentivi attraenti oħra. Fil-manifest fil-fatt qegħdin nikkommettu li dawk il-kumpaniji kollha li jagħmlu dan ser jibbenefikaw minn tax credit li laħaq 50% tal-ammont li jkunu nefqu sa massimu ta' 50,000 euro. Se naraw li nkunu qegħdin ngħinu wkoll b'self bla interess mill-Malta Development Bank biex kumpaniji jkunu jistgħu jagħmlu investiment vetturi elettriċi kif ukoll charging stations. U aħna ser ninċentivaw lil kumpaniji li jridu jinvestu fi proġetti ambjentali. Dan billi ngħinuhom ukoll joħorġu green bonds billi naħħu t-taxxa fuq l-imax li jitħallas lill-investituri. U dan juri id-differenza ċara bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Għaliex il-Partit Nazzjonalista iġġielek tagħmel il-bidliet minn butek u mbagħad jagħtik tnaqqis fit-taxxa. Mal-Partit Laburista jkollok tnaqqis tat-taxxa bil-qudiem, ikollok l-inċentivi u għajnuna biex tagħmel il-bidliet neċessarji. L-unika terms and conditions huma li fis-26 ta' Marzu jingħata mandat lill-Partit Laburista. Grazzi ħafna.